Inselmilkom. Illum is-Sibt 27 ta' Frar nilqakom għal qudiesa u r-Rożarju mmexxija minn Dun Charlon Muscat li ġie ordinat saċerdot 8 snin ilu. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jallimna biex inħobbu lil kulħadd, inkluż lill-edewwa tagħna. Mulej, eħles il-qalb tagħna mit-toqol tal-mibeda. Isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Quddiem il-mulej Ġesu illi llum idawwar il-ħarsa tiegħu lejn il-qalb tagħna jew nitolbuh biex permezz ta' din l-Ewkaristija jsib qalb imħeġġa għall-mulej, qalb imħeġġa wkoll għall-proxmu tagħna. Ejjew narfu ħtijietna biex aħna nitħejjew b'mod tajjeb ħalli aħna niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi, għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex itolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenn għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Dawwar lubna lejk u missier ta' dejjem u għamel li nagħtu ruħna s-servizz tiegħek bil-infittxu dejjem dak li hu waħdu meħtieġ u nagħmlu għemejjel ta' mħabba b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tad-Dewteronomju. Mosè kellem lill-poplu u qal: Illum il-mulej Alla tiegħek qiegħed jordnalek li tagħmel dawn il-liġijiet u dawn il-praċetti u qis li tagħmilhom b'qalbek kollha u bruħek b'kollha. Inti ġelt il-mulej jgħid li jkun Alla tiegħek u li timxi fit-toroq tiegħu u li tħares il-liġijiet tiegħu u l-kmandamenti u l-praċetti tiegħu u tisma' minn kliemu. U l-mulej ġelek tagħti kelma llum li tkun poplu maħtur tiegħu kif kien qallek u li tħares l-ordnijiet kollha tiegħu biex hu jollik fuq il-ġnus kollha li jagħmel fl-isem u fil-ġieħ u tkun ġens ikkonsagrat lill-mulej Alla tiegħek kif kien wedek. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej, ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li triqathom bl-ħtija li jimxu fil-liġi tal-mulej, ħenjin dawk li jħarsu l-praċetti tiegħu u li jfittxu b'qalbhom kollha. Flimkien ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Int tajt il-preċetti tiegħek biex inħarsuhom bir-reqqa. Ħajżhom sħiħ il-mixi tiegħi fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Flimkien ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Imbagħad infaħħrek b'qalb safja meta nitgħallem id-dikreti ġusti tiegħek. Irrid inħares il-kmandamenti tiegħek, la tħallinix għal kollox. Flimkien ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej.
u ż-żmien it-tajjeb, issa u l-jum tas-salvazzjoni. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Smajtu x'intqal, ħobb lil għajrek u għobod lil għadu tiegħek. Imma jien ngħidilkom, ħobbu lil edewwa tagħkom u jitolbu għal dawk li jippersegwitawkom biex tkunu ulied missierkom illi hu fis-smawiet. Għax hu jtella x-xemx tiegħu sew fuq il-ħżiena, sew fuq it-tajbin, u jniżżel ix-xita sew fuq min hu tajjeb u sew fuq min mhuwiex. Għax jekk intom tħobbu lil min iħobbkom, xi ħlas jisħoqilkom? Mhux il-pubblikani wkoll jagħmluh dan? U jekk issellmu lil ħudkom biss, x'tkunu tagħmlu żejjed, mhux il-pagani wkoll jagħmluh dan? Kunu mela perfetti, bħalma hu perfett missierkom li hu fis-smawiet. Dini l-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Ġesu llum qed ikellimna lilna lkoll dwar din l-arti tal-imħabba. Din l-arti tal-imħabba li mhijiex biss dak li għandu x'jaqsam ma' dimensjoni spiritwali, imma iġġedded dik l-espressjoni umana, kemm dik filosofika, politika, edukattiva, xjentifika, hija arti impenjattiva ħafna, b'esiġenzi kbar. Ejjew narawha flimkien li tħobb lil kulħadd. L-imħabba li indirizzata lejn kulħadd, lejn dak li huwa simpatiku, lejn dak il-persuna forsi li aħna li narawh antipatku, lejn is-sabiħ, lejn l-ikraħ, lejn dak ta' pajjiżi, lejn dak barrani, lejn dak tal-fidi tiegħi u lejn dawk tal-fidi oħra. Lejn dawk il-persuni tal-kultura tiegħi u persuni f'kulturi differenti. Lejn il-ħbieb, lejn l-avversarju, lejn l-għadu u minnu. Hemm bżonn inħobbu lil kulħadd kif jagħmel il-missier tas-sema illi jtella ix-xemx fuq it-tajbin u sew fuq il-ħżiena. Tħobb l-ewwel hija mħabba li timbuttana biex inkunu aħna li inħobbu l-ewwel, li nagħmlu dak il-pass. Bla ma nistennew li aħna nkunu maħbuba, aċċettati. Kif jagħmel Kristu Ġesu aħna li konna ħżien allura li konna bla mħabba huwa jagħti ħajtu għalina, jieħu l-inizjattiva tiegħu. Tħobb lil ieħor bħalek innifsek. Hija mħabba li tikkunsidra lil ieħor, lil persuna l-oħra li tara l-ieħor fik innifsek. Intu jien aħna ħaġa waħda. Ma nistax nagħmellek il-ħażin mingħajr ma nweġġa' lil innifsi. Stedina oħra hija ssir ħaġa waħda mal-ieħor. Hekk din l-imħabba hija magħmula mill-kliem u mis-sentimenti, imma hija mħabba konkreta ħafna illi teġtieġi li aħna nsiru ħaġa waħda mal-oħrajn, illi inti tissieħeb ma' dik il-persuna fil-ferħ, fid-tbatijiet tagħha, fil-bżonnijiet tiegħu, illi inti tkun hemmhekk, illi tisma', illi tifhem b'mod sħiħ. Tħobb lil Ġesu fl-ieħor. Hekk din hija arti li aħna nħobbu lil Ġesu fil-persuna l-oħra. Meta tiltaqa' ma' dik il-persuna inti qed tħobb il-mulej Ġesu. Ġesu qis kollox tajjeb. Magħmul lilu. Kif jgħidilna l-kliem. Dan tkunu għamiltuh miegħi. Għamiltuh miegħi.
Fl-aħħar l-imħabba reċiproka. Meta aħna nħobbu l-persuni l-oħra, din l-imħabba tagħmel effetti kbar fil-familji tagħna, fil-persuni, fis-soċjetà, fi gruppi fejn aħna nkunu, imħabba li tibqa' għaddejja. Din hi l-imħabba tal-Vanġelu. Din hi sfida li llum għandna qudiemna, illi nħobbu lill-oħrajn bħalna infusna, li nħobbu kif ħabb Ġesu bla limitu, bla ma nofru d-deni, lesti hekk li nilqgħu llum din l-isfida li l-mulej qed jagħmlilna. Randan huwa żmien fejn aħna nikkonvertu, fejn il-mulej qed jagħmlilna stedina llum biex issib tassew qalb imħeġġa fik għall-mulej, qalb imħeġġa fik għall-proxmu. Kif ser tilqa' din l-istedina? Nitolbu li l-Alla l-Missier biex aħna nħarsu l-kelma tiegħu f'qalb tajba u sinċira u nagħmlu l-frott bil-fedeltà tagħna lejn il-kmandamenti tal-imħabba. Għall-katekumeni li qed iħejju ruħhom biex jirċievu l-magħmudija fil-lejl qaddis tal-Għid nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-mexxija tal-pajjiżi biex jaraw li jiġu mħarsa drittijiet tal-membri l-aktar dgħajfa tas-soċjetà nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal min jiżbalja biex isib attenzjoni mħabba vera li jgħinuh biex iqum mill-iżbalji tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll biex jirnexxielna nħobbu lil min jagħmlilna azzjonijiet ħżiena bil-qawwa ta' Kristu Ġesu li tagħmar fina nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fis-skiet tal-qalb tiegħek poġġi t-talb quddiem il-mulej li jismana. Mulej Alla tagħna, inti tridna nkunu dejjem perfetti bħalek. Għatina l-kuraġġ biex inħarsu l-patt tal-imħabba li għamilt magħna flotja perfetta tal-ġisem veru ta' Ibnek Ġesu li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Missier li jista' kollox. Dejk, is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ġeddidna mulej b'dawn il-misteri qaddisa tiegħek biex bil-qawwa tagħhom ikun jissoqilna l-ġid li aħna niksbu bihom bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira li roddulek ħajr mulej missier qaddis għaliex inti kollok tieba u ħnina u ma tedix tħeġġiġna għal ħajja aħjar.
twedna bla qiegħda il-maħfra tiegħek u tistieden lilna mitinbin biex nafdaw fit-tjieba tiegħek. Inti ma tbieċ minna għalkemm il-darba ksirna il-patt tagħna miegħek. Iżda bibnek Ġesu inti rbat miegħek lill-bnedmin kollha b'rabta hekk qawwija li xejn ma jista' iħollha. U issa lilna li tajtna dan iż-żmien ta' grazzja u rikonċiljazzjoni li l-poplu tiegħek u jdur lejk għatih il-ħajja mill-ġdid fi Kristu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li bla qiegħda jissawwa fina ħajkun ta' servizz għall bnedmin kollha. Għalhekk bistaġbin dal-emil tiegħek ta' ħniena u mħabba irrodulek ħajr u nissieħbu t-tifir tagħna mal-qtajja kollha tas-sema biex infaħru l-qawwa ta' mħabbtek, inxandru l-ferħ tagħna s-salvazzjoni li ksibna aħna u ngħidu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. O Alla, inti sa bil-ħolqien tad-dinja tagħmel kull ma hu meħtieġ biex il-bniedem ikun qaddis bħalek. Ħares għalhekk lejn il-poplu tiegħek li ġabarawn u sawwa bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek fuq dawn l-offerti biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Għażiż, Ġesu Kristu Sidna li fih aħna l-koll u lidek. Meta konna mitlufin u ma stajniex aktar nersqu lejk, inti ħabbejtna bimħabba li ma bħala, ibnek il-Għażiż li waħdu l-ġus talilu l-nifsu fidejna u ma stmerx li jkun imsalla palina. Iżda qabel ma fetaħ idejh fuq is-salib bejn is-sema u l-art biex ikun sinjal għal dejjem tal-patt tiegħek magħna, rrid jagħmel l-ikla tal-għid mad-dixxipli tiegħu waqt li kien fuq il-mejda ħa il-ħobż rat il-ħajr birek qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla u li kien jaf li se jħabbeb kollox fih bid-dem li kien se jxerret fuq is-salib. Ħal kalċi biml-imbit, radlek il-ħajr, taħ ħbibu u qal: ħudu ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana inti o Salvatur tad-dinja, għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu t-tifkira ta' Ġesu Kristu li hu lejt tagħna u s-sliem tas-sewalina niċċelebraw il-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja waqt li aħna qegħdin nistennew il-jum għażiż tat-tieni miġja tiegħu, aħna nofrulek u Alla fidil u veru din il-vittma li tikseb għal bnedmin kollha il-grazzja tiegħek. U missier l-aktar ħanin fit-tjieba tiegħek ħares bħarsa ta' ħniena lejn daw kollha li inti qed torbot miegħek. Inti qed tagħtihom li jissieħbu f'dan is-sagrifiċċju waħdini ta' Kristu u bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek għamel li jingħaqdu f'ġisem wieħed biex fih tintemm kull firda bejniethom. Żommna l-koll fehma waħda, qalb waħda mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, ejna nħejju l-miġja ta' saltnatek sa ma tasal is-sija li aħna wkoll nidru quddiemek qaddisin fost il-qaddisin kollha tas-sema mal-Verġni Mqazza, l-Om tal-Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, Martri u l-qaddisin kollha.
Imbagħad melu sin f'ħolq ġdid inkunu nistgħu tassew fiċ-ċokon tagħna rrodulek il-ħajr ta' Kristu ibnek illi jgħix għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju ndawru l-ħarsa tagħna lejn Alla l-missier u flimkien bħala uliedu nitolbu. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem mid-nub imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija is-slim u l-għaqda li jintrid fiha inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom U miegħek ukoll. nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla danu dak li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħinin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Xerred dejjem fuqna mulej il-grazzja tiegħek
u ġeddidna b'dawn il-misteri qadisa, int li għallimtna l-preċetti tiegħek, għatina dejjem l-għajnuna u s-salvazzjoni bi Kristu Sina. Amen. Il-mulej ma'kom, U miegħek ukoll. iberikom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, Inroddu ħajr lill-Alla. Bisem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana, isma tal-tana, ħlesejna u wieqaf mana, glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik isma tal-tana, Ġesu twilet għalina u rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu tiegħi għafrinna nubidna l-isem nar tal-infern u ġenera ruħ kolla speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-nina tiegħek. Konsidraw fl-ewwel misteru minn tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sidna Marija li kellha tkun Om Alla. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun l-irtitint kif is-sema ekda fl-ard. Obżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u l-addaħannix fit-tġrib iżda ħlisna mid-deni. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma tal-tana, Ġesu twilet għalina u rrit kun bniedem bħalna. Ġesu tijefrinna d-dubitna l-lista minn nar tal-infern u ġenna kolla specialment dawk li għandhom bżon tal-ħnina tijak. Konsidraw fit-tini misteru, meta Sidna Marija marret iżżur l-qariba tagħha Sant Elizabetta. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ukoll irrid kif is-sema ekda fl-ard. Obżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la d-daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost id-nisa mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost id-nisa mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost id-nisa mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost id-nisa mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost id-nisa mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost id-nisa mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost id-nisa mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost id-nisa mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost id-nisa mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kismat tal-tana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna, u Ġesu tija frinna n-nubitna, elisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kolla specialment lil dawk li għandhom bżon tal-ħniena tijak. Tilet bis-misteru, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fl-ar ta' Betlem. Bissirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ukoll irrid kif is-sema ekda fl-ard. Obżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la d-daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li Malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkenti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkenti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-tan, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna u Ġesu tija frinna d-nubitna ħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-irwih kollha speċjalment lil dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Raba misteru meta Sidna Marija u San Giuseppe preżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikoll irtitint kif is-sema hekk da fl-ard. Obżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-tana Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna u Ġesu tija frinna d-nubiet neħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru meta Sidna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-tempju ddisputa mad-ditturi. Misterna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikoll irtitint kif is-sema hekk da fl-ard. Obżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-tana Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna u Ġesu tija frinna d-nubiet naħlisna minnar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment il dawk li għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Slima għalik Sultana, om tal-ħnina ħajja l-ewwa u tama tagħna. Slima għalik li lek ngħidu għalli xaħna turufnati u li Eva li lek li tnieħdu aħna li nibqu nolfu f'dan l-wiet ta' dmu. Ejja mela avukata tagħna dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament li Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o Pija, o Ħelwa, o Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi salnatek kull irtint kif issemek da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu fis-slim. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu ilqa it-talb tagħna. Kristu ilqa talb tagħna. Missier etern Alla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om mill-Knisja. Itlob għalina. Om mill-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om la teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab ta' ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewwa ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kem tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-immigranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddissin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Enna lina. Itlob għalina għaddisa Malla. Biex ikun jisħoqinna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddija tijak mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu sina. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kurint lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis ta' demonju. Iraslu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti laqwa fost il-tajja tas-sema, iftaħ bil-qawwa ta' Alla
fil-qiegħ tal-infern bix-xitan u lill-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalu lill-ibnu fik Marija edet bil-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppe tkun missier għalina l-koll, mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ, ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina li tolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qadisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek għal-Biro Malla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-log gloris tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uom, imbirek San Giuseppe Arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli l-qaddisin kollha tiegħu.
Il-lejla fis-6:30 tixxandar qudiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Għada fid-9:30 ta' filgħodu it-tieni ħadd tar-Randan l-Arċisqof Charles Scicluna se jiċċelebra qudiesa mill-Kappella tat Trasfigurazzjoni fil-Faċilità Korrettiva ta' Kordin f'Raħal Ġdid. It-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd minn fuq il-website bkids.mt. Inħeġġu l-tfal u anke l-ġenituri biex iżuru din il-website u jidħlu fis-sezzjoni Liturġija tal-ħadd. Ninformawkom ukoll li fuq il-website knisja.mt/eżerċizzi 2021 wieħed jista' jara wkoll il-lista ta' fejn se jsiru eżerċizzi spiritwali matul dan ir-Randan fil-paroċċi f'Malta. Hemm ukoll il-lista tal-eżerċizzi li se jsiru online. Nawguralkom il-kumplament tal-għodwa tajba.